ix-xogħol fil-għaxija fit-dar. Allura meta kienu jgħidu talba qabel ma jgħidu, se norqodu nistrieħ, se norqodu nirpoż. Varjanti ta' ċertu talb li kien jingħad qabel l-irqad, dik li attint hemm ħafna varjanti tagħha, jiġifieri hemm meta jgħidu biex norqodu nirpoża jqabblu magħha l-isem ta' Santa Rosa ukoll. Jiġifieri hemm diversi metodi kif jgħidu dik. Imma interessanti li semmejta għaliex dik hija waħda mit-taqbiliet li kienet ta' devozzjoni. Ok, semmilkom. Tal-programm. Grazzi u saħħa. Bye. Il-fatt għandna semmija oħra fuq il-linja. Hello. Lodwa tajba, Sinjura. Helen. Għajdinna Helen. Ħares, stejra norqotu nirpoza. Nofri ruħi l-Santa Rosa. Sewa. Stejra norqotu nistriħ, nofri ruħi l-ler. U ma nafx naġax inqum. Dew xawajja ċirrit mit-trisja, raru tqarbin minn idej il-konfessur. Isandi oħra. Tal-istess mod, ġifieri tal-irqad? Le, mux l-irqad. Għajdinna, Sinjura, għedin nisimu. Niftakara, taħġa xie. Tiftakara? Silenzju papas, min jitkellem ikun fartas. Imħaġa taħt is-sodda jikolla bidda purras. Tela, nizel, tela, l-aħħar kelma tas-sultan. Għajdu tukol, dik fija. Le, ma id-daħ, insomma, jisir spontanjament dawk il-ħinijiet. Imma dawna kienu jenadu veru dawn it-taqbiliet. Dawna kienu għamla ta' talbiet, fihom kienu jidaħlu ċerti affarijiet li mhux bil-forsu ma' devoti u kol. Mix tajba l-ura tal-ewwel waħda. Tajbin, anzi, illa lix fihom ħafna f'dalijiet tanti tef differenti. Huma imħaltin ma' oħrajn, għalhekk ma jkunux dejjem ċari. X'kienet l-aħħar sentenza li għat l-ewwel meta tibża minn xi ħaġa jew ma nafx kien. Silenzju papas. Min jitkellem ikun fartas, imħaġa taħt is-sodda jkollha widdem fuq ras. Ġifieri. Niżel, tela. Jirrispondu huma, imħaġa taħt tela, niżel tela, l-aħħar kelma tas-sultan, mbagħad ma jitkellmux iżjed. Għalkont niġri warajhom meta jagħmlu. Le, imma anke meta jgħid l-aħħar kelma tas-sultan, fl-modi fi żmien l-ordni s-sultan kien il-Gran Mastru. Kien hemm ukoll il-papas dak iż-żmien u qablu mal kelma fartas. Dawna kienu parti mill-ħajja tan-nies, speċjalment ġol belt, imma mbagħad infirxu fl-irħula l-kbar ukoll. Interessanti ħafna. Għax anke jekk tajdhom biss. Għax anke jekk tajdhom biss bħala taqbiliet fihom l-interess tagħhom għat-tfal. Kelli għand il-familja tiegħi, Miss Bonici, għandhom ħafna poeżiji u da, anke t-tifel. Għandu poeziji sbieħ fuq il-tazzali. Imma għamilhom jew miġburi minn dawn li għattajti. Le, għamilhom. Ma dakka. Għandu waħda, a propositu, skużani, forse qed nitkellem. Għandi waħda tal-lum u tant ċempil biex nista' naqbatu jgħidu ili. Forse jċempel xi ħadd u mbagħad f'xi ħin ieħor. Sinjura jumkella jekk tiktiblu tibatili. Tat-tifel u ma mbagħad il-taħta Patri George Sammi. Tajjeb, jekk tiktibkom Susan. Ibatili impustajili. Mbagħad inkunu nistgħu nistgħu nużaw. Għax ma nexxilif jumlu, mbagħad fil-Knisja Tajjeb, Sinjura nirringrazzjawk tal-li ċempeltina. Thank you very much u prosit ta' programmi li qegħdin tagħmlu ta' kollox. Grazzi, Sinjura. L-artikej kollu u speċjalment Susan, Grazzi ħafna, Sinjura. Thank you. Issa qabel nieħdu xi telefonata oħra, xtaqt li forsi nisimgħu xi waħda aħna li konna li nġabret xi 6 snin ilu minant waħda li kellha 78 sena u tiftakara minn kellha xi 10 snin preċiż wara l-gwerra li għaddiet, l-ewwel gwerra dinjija isu fil-1919. Jekk nistgħu nisimgħuha imma aħna nħallu għal-ħin ieħor, imma rrid insemmaħilkom xi ħin. Dinna qed ngħidilkom il-għaliex. F'xi drabi niġbru xi recordings minn għand nies xwejħin. U darb'oħra meta nintaqgħu għandi anke xi kliem illi kienet tajt ommi stess li issa mejta illi kienu ta' żmienha meta kienu żgħar. U għalhekk aħna f'dan il-programm qegħdin nippruvaw nitkellmu mas-semmija biex jgħidulna xi taqbiliet jew kliem ieħor illi semgħu jew jafu huma.
Guido, nifu ftit hawnhekk u minn ftit ieħor nitkellmu wkoll ma' aktar semmija illi għandna fuq il-linja. Għaddu biex nisimgħu aktar semmija illi jieħdu pjaċir ukoll jitkellmu dwar dan is-suġġett u jkunu ta' għajnuna wkoll għal semmija oħra. Hello. Hello. Lodwa tajba. Lodwa tajba. Jiena ħanajdlek talba. Sewa, dawn ħobbu nisimgħu għax ħafna mit-talb spiċċa għax issa nużaw talb ieħor u morru l-knisja fil-għaxija tard, eċetera. Ħankellmu. Għajdilna. Ħanajdlek. Jiena naftalba li kien kalmeti l-nanna il-40 sena, metta. Ħanajdilek. Għajdilna. Il-Madonna ħagġet titlob u għaddit midwit il-wit. Sibet knisja daħlet fija, mimlija bil-qaddisin, imbirkat dik it-tarbija u imbirek dak il-ħarib. Sitta salib, imħadda kuruna, minħob li l-bambix kejken, ikollu xorti u ventura. Dik għalmeti l-nanna. U tiftakara bl-amment. Għandi 62 sena jien. Ejla ħafna li għalmeti. Ejwa. U nafuħra. Għajdin. Lara jesta Ġesu Kristu, kemm ħobbu jħobbuni, tillejn il-glorja tal-ġenna, għalp il-pagri u l-kuruni. San Franġef Foreri, smajt id-daqqa tal-ampina, l-anġli miġbuq id-dimek jidiraw l-alla bil-ħnina. Dawn tafhom bl-amment. Dawna kontu tajdiwhom xi okkażjoni speċjali. Qabel nordu. Qabel tordu, sew. Kelli tfal jinżar. Bħalli kieku talb ta' filgħaxija. Sew, U kienet tajdli oħra l-Madonna ħaġġet titlob, għaddit midwit il-wiel. Sibet nisja taħlet fija mimlija bil-qassisejn. Imbirka dik it-tarbija u imbirek dak il-ħalejn. Sitta salib, mħadda koruna, minħabb il-bambix kejkel, kollu xorti u ventura. Dawna ħelwen ħafna dawna mhux talb bħal Ave Marija u l-Kredu u l-Attalindima, dawnu ma talb illi spiċċaw issa. Hemm nalla qed tiftakruhom. Għajt najdom ta' Sewa tagħmel. U najdom. Għaxa kienet tajdina t-talb n-nanna. Ekku, Sinjura, nirringrazzjawk tal-li ċempiltinna wattinna dwar dan it-talb ukoll. Grazzi, Sinjura, u saħħa. Saħħa. Xi jgħidulna aktar dwar dak li huma taqbiliet is-semmija tagħna. Hello. Lodwa tajba, Sinjura. Lodwa tajba li ukoll. Sulla Franco, jiena dejjem kont ikun ma' missieri. U kont nisimgħu dejjem jgħid taqbiliet. Taf buġibba kemm kien il-bot qabel. Ejva. U kien jgħid di. U ħanini mar buġibba. Min hemmhekk ma jiġix blebda. Mar iġib il-ħaxix tal-fis, min hemmhekk ma jiġux nies. Dejjem kont nisimgħu jgħidu taf kemm kien bot u hekk. Dawk l-erbalinji, Dak veru kont dejjem nismagħhom, kont ngħidlu ma fadix it-tajbja, kien jgħidlu kemm hu post buġibba. Kien ngħid murġi pillum miskejn, illum 20 sena, u jara buġibba, kemm imorru viċin, imorru kuljum. Dawk iż-żminijiet u fl-modi ħafna buġibba kien għaliq biss. Iva. Ftit minnu ma kien hemm għaliq xejn, kien isu baħariċċaq bil-blat. Oħrajn kienu għaliqi. U qabel kienu jimxu bot ukoll, kien ikollhom jista' id-dar tagħhom f'post. U għal-bot ħafna jdumu jimxu xi 4 sigħat biex jilħqu ġieli kien ikollhom postijiet il-bot ukoll. Ġifieri forsi għalhekk qed issemmi li buġibba ma kienx magħruf bħala post fejn jmorru n-nies qabel fil-fatt hekk kienu. Imma żminijiet jitbidlu buġibba spiċċat m'għadix kif kienet, saret ħaġa oħra. U jekk kien hemm xi jgħidu tkonnessi magħha spiċċaw. Dik li qed tajt int naħseb l-unika waħda li fadal li għadhom isemmuha kif kienet fl-imod. Baqgħet veru baqgħet f'moħħi. Le għax meta tkun żgħira jew meta tkun żgħir, l-ewwel kliem li tisma' tiftakru għax jiena stess niftakar l-ewwel taqbilit li kienet tgħidli jew anke meta kelli 4 snin u 5 snin. Oħrajn tas-sena li għaddiet ma niftakar xejn, imma ta' dak iż-żmien l-ewwel impressjonijiet niftakruhom sewwa u ta' min jgħidhom anke lit-tfal biex joqogħdu jgħaddu żmien jgħidu xi ħaġa. Veru. Nirringrazzjaw ta'. Saħa, Sinjura. Hello, fil-fatt kellna semmija oħra fuq il-linja. Infakkar li semmija tagħna li n-numri tagħna huma 246 semmija oħra. Hello. Għajdilna. Għandi talba li l-mama kienet iġġalna ngħiduha qabel noħorġu. Knisja kif tispiċċa l-qudiesa jew xi adorazzjoni. Mhux qabel torqdu, qabel toħorġu. Qabel noħorġu mill-knisja konna ngħidulu. Ġesu, semmur se nħallik, m'għandix nagħtik, intik dak li wettek, nubieti ma nżidx noffendik. Ġesu, semmur se nħallik, mhux għax bajt mill-orazzjoni, inħalli qalbi fuq l-artal biex dejjem tadurak.
ikun magħruf maħbub adurat Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar. Qabel tħalli l-Knisja. Qabel inħallu l-Knisja, kienet ta' din is-sejħa nitkellmu ftit ma' Ġesu Sagramental. Daw kienu talbet ħelwin illa lix m'għadniex nużaw lilhom issa oħrajn organizzati u mod ieħor. U vera ħelwin. Il-fatt li semmi l-kelma orazzjoni u dak li bit-Taljan juri li dina ġejja minn żminijiet mhux mill-iżjed qodma, imma għamilhom anke l-aħħar 100 sena u 200 sena għax dak iż-żminijiet kien hemm ħafna kliem bit-Taljan imdaħħal fil-lingwa tagħna. Imma interessanti ħafna Għadina bil-Malti, veru bil-Malti. Le, bil-Malti, ma l-kelma qed ngħidlek orazzjoni flok talb. Dika kelma daħlet mit-Taljan li rid ngħidlek għax anke għalhekk għattilkom fil-bidu li kull ma ngħidu taqbiliet u hekk jistgħu juruna ħafna informazzjoni. Imma qabel kull ċaqliqa konna ngħidu talba jew meta toħroġ mid-dar, jew meta tidħol id-dar, jew meta tidħol il-knisja, meta toħroġ mill-knisja, fil-għaxija, fil-għodu, f'nofsinhar. Kien il-ġurnata kollha u kull ċaqliqa kien fiha it-talb. Vera dnub li da żmien ma tantx għadhom jissemmew dawn. M'għadhomx jissemmew veru għax hemm oħrajn minn flokhom imma. Allura bekk jintilfu dawna imma ta' min iżommhom fis-sens li nibqgħu ngħiduhom biex infakruhom illa għaliex dawn huma parti mill-kultura tal-imoddi kif konna ngħixu fl-imoddi. Nirringrazzjak ħafna ta'. Saħa Sinjura. Għandna aktar semmija fuq il-linja? Għajdinna. Jien mhux biex ngħidilkom ta' qbila, biex tisibx tixtri. Dat taqbiliet fuq xi ktieb hekk għat-tfal. Le, sewwa mill-taqsejt, issa dan it-taqbiliet ma ssibx tixtrihom bħala ġabra fihom hekk, imma tintaqa' magħhom waħdet lemmulaw f'xi kitbiet folkloristiċi li jagħmlu kittieba u anke ġili għamiltien u kittieba oħrajn bħal Kasar Pulicino u anke Patri Manuel Magri li kien l-ewwel kittib tal-folklor Malti lemmulaw u Ġus de Soldanis li kien kiteb l-ewwel bil-Malti f'tip ta' dizzjonarju jew kitbiet fuq id-drawit tal-Maltin. Ma ssibhomx ktib sħiħ waħdu u ssib anke kliem taqbiliet li jingħadu għawdex ġo kotba u pubblikazzjonijiet u artikli oħrajn. Dawna mhumiex miġburin sħaħ f'wieħed. Għax hija ħasra li jintilfu. Le, fil-fatt ma jintilfux illa li xew min jistudja l-emmulaw jżomm rekord tagħhom. Il-qoddim dejjem ikun hemm ċans illi dawn xi darba jinġabru iżjed biex jisibuhom in-nies ta' kuljum ngħid aħna bħalissa minn studjuż jistudja fejn jisibhom miktubin f'xi artikli mxerdin l-emmulaw fil-librerijiet tagħna. U hemm oħrajn f'xi pubblikazzjonijiet l-emmulaw, imma mhux bħala ġabra sħiħa tagħhom. Tkun ħaġa sabiħa jkunu. Le għax ma jintilfux, ġifieri kull min jistudja jgħid jagħmel sforz li jiġbor kemm jista' qabel jispiċċaw għal kollox u l-qudiem aktar xilli jkun hemm aktar pubblikati biex kulħadd jista' jaqrahom. Okay, thank you prosit tal-programm. Saħa Sinjura. Nadu għal telefonata oħra Guido. Hello. Hello. L-għodwa tajba Sinjura. Hello, kirbu kiena biex ngħidlu fuq waħda. Għajdinna. Għax kifet l-ewwel kull ħin tal-ġurnata kien hemm talbiet u taqbiliet. Għajdinna. Hello, naħseb li qegħdin nimdaħlim f'xulxin. Le, kompli għajd. Jiena ommi kienet talmitna talba ta' billejn u jiena fatti ġifieri di antika ħafna. U qed li manki l-tifla tiegħi u baqgħet tajda. Talba hija Ġesu tiegħi. Jiena sejra norqod, ma nafx nerġa' inqum. Inqerdnu biti l-Alla bħalli kieku l-konfessu. Ġesu tiegħi jiena sejra norqod, ma nafx jkun fija. Inqerdnu biti l-Alla u l-Verġini Marija. U Ġesu Marija l-tlet darbiet. Għandi mmut, għandi nsir trapudut, nħares lejk mulejja. Bidnu biti venjali u morali. Il-talba ta' filaxija. Talba ta' filaxija. Lan erromant papa, lan qasant isqof, lan qasant kardinal. Erromandek għalli inti taf il-kuxjenza tijaj. San Mark, San Ġwan, San Luqa u San Matteo. L-erba evangelisti raj r-ruħ tijaj. Ġesu, Giuseppe Marija. Sabi ħafna. Ġifiri dinna Kienu jgħidu għafl-antiku, kienu jgħidu għajna l-miti l-nanna, l-nanna l-mita l-lommi, bħaspeċi u jien għatna l-ma l-tifla li għatan daħda bil-sena. Le, tajba, dina għansi daqxaj twila ħdej oħrajn dit-talba, xissemmi ħafna għaddisinu għaffarijiet oħrajn. Jemmek kienet ma t-tfala biex nitalli ma bqajt nektiba u bqajt najda. Għax kif għadna l-ewwel dawn hemm ħafna varjanti tagħhom it-tab ta' filaxija, għax kulħadd kien iżitu jnaqqasu jimmodifika anke skont ir-raħal. Vera,
zbiħ ħafna. Le, grazzi ħafna ta'tinna. Ftit forsi jinġabru. Imma ħjar inżommu nibqgħu ngħidhom sakemm nistgħu lil xi ħadd biex ma jitilfux għal. Ma titlef xejn. Nsemmulek, Sinjura. Grazzi ħafna. Saħħa. Hello. Lodwa tajba. Għajdinna. Lilkom kol. Jiena biex ngħidilkom talba ta' billejn kienet talmiti lin-nanna tiegħi. Għajdinna, x'dew hemm ħafna varjazzjonijiet tagħhom. Se norqod u nirpoża, ruħi nofri l-Santa Rosa, ma nafx ikun fija, nofri ruħi l-Alla u l-Marija, malli norqod malli nqum, malli nimxi kull fejn imur, Ġesud, nubiti tafhom, mittidejk u berikni l-attal-indima ngħidha bil-qalb. Mbagħad konna ngħidu l-attal-indima wara. Ġifieri dikka talba ta' filgħaxija qabel torqod. Parriċ dik li qalet is-sinjura ta' qablek, imma ta' qablek kienet ħafna twal u semmiet għaddisin oħrajn. U għalhekk semmejt li dawn ħafna varjazzjonijiet tagħhom skont li rħula u l-bliet fejn kienu jingħadu ġieli anke kienu jsemmu l-qaddisin tar-raħal li kien ikollhom fil-Knisja u ġieli kien hemm min itawwal u ma jispiċċa qatt ukoll. Imma skont lil min kienu qed jgħidu dat-talbiet għax l-tfal kienu jżejnu ilhom ukoll biex jagħmluhom interessanti wkoll. Nirringrazzjawk, Sinjura. Thank you, Prost. Saħa, Sinjura. Hello. Lodwa tajba lilek ukoll, Sinjura. Lodwa tajba. Jiena minix kbira ħafna u niftakar lil-mami tiegħi. Imma tallimta minn xi ħadd ieħor. Ejja, żgur. Taqbil imma mhux. Li ma importax, mhux bil-fors talba, ġifieri. Le. Propjament tittaqta fl-aħħar x'inhi. Xi ħgemguni qiegħda. La siġar waqqas fjuri. Rawa bla sapun, min jaqtaħħa kaċċatur. Tini għal-ħagġa muħġaġa. Tip ta' ħagġa muħġaġa jew Ridiljon Dovinelli kif kienu jgħidulhom. U mbagħad ġifieri jippruvaw jaqtaw għax ġieli anke ngħidha l-itfal jien, għandi tfal tiegħi. Għalix bil-kurzita, Sinjura. Baħar għax bil-rawa sew, iwa. Għax siġar ma jikbrux? Qabel tala għajdinna l-aħħar biex ma semaħħiex sewwa jkun jaf x'inhi baħar fil-ħaġa moħġaġa. Nerġa' ngħidha? Hekk jogħġbok, mhix twila. Xi gemguni, la siġar waqqas fjuri, rawa bla sapun, min jaqtaħħa kaċċatur. Mbagħad tgħidlu x'inhi u jgħidlek jibda jgħid il-baħar tiġi. Għandna mejjiet ta' ħaġa moħġaġa, ġieli meta tibdejja tgħid ħaġa moħġaġa, jew kellha tgħid hawn ħaġa, jew kellha l-kelma ħaġa biss. Din kienet logħba li kienu jgħiduha jagħmluhom ħafna dawn lobitek. U interessanti ħafna x'kienu jkunu maħżubin tajjeb. Imma kienu jitalmuhom li żjed bil-widna ġifieri jisimgħuhom u jirrepetuhom, jitalmuhom bl-amment. Imma hu miktubin minnhom għax is-Sur Karasar Policino kien ippubblika 4 pamphlets, ġabar fihom kemm setta minn daw il-ħaġa moħġaġa. Imma tbaqa' ħafna oħrajn li qed jridu jiġu miġburin. Grazzi ħafna. Thank you, bye. Saħa, Sinjura. L-aħħar telefonata. Hello. Għad kena semmija oħra fuq din il-linja. Għajdinna. Ħanajna, kienu ftit ċemplet waħda għaltilkom fuq dik. Ħanini ra. Sewa ta' xismu għaw il-buġibba. Dik kien, missieri kien jgħidilna storja bija u kien hemm żewġ taqbiet oħra magħha. Era tistax tgħidilna qabel nagħlqu. Dik kienet il-mara kienet insomma kien tiddejqet mill-raġel u. Biċċa minn oħra itwal mela din kienet. Għamlet tabiruha marida u ġabet it-tabib. U batu buġibba. U mbagħad insomma ltaqa' ma' wieħed u ħadu miegħu għamlu fl-iskola fuq daru u ħadu miegħu id-dar u daħlu d-dar. U tab il-mara ma' tabib insomma u jixorbu. Dejjem kien hemm taħwid fid-dinja. Kompli. U din il-mara bdiet tajta ħanini ma' buġibba minn hemm ma jidi libda, ħanini ma' l-bufis minn hemm ma jidux nies. Ġifieri għandek idea tagħha l-istess waħda li qalet dik sinjor, imma varjata mod ieħor. U bada r-raġel alla ħaninek rani u rajtu, fuq spallejja jina rfajtu, wara bibek inġibtulek u ġo darek daħħaltulek. U dik titħaqax mandunax. Umbat, bravo, u bat għallu għajt waħd inti tal-iskola. U da minn ġo l-iskola għallu mot għamħina wettek, mot tu għejba sernatik. Bit waħda għol l-iskola u bl-oħra zom l-tabik. Le, interessanti, għandam lej kienet ċijanja u koll din. Illa lix ħafna minnom li kienu forma ta' storja kienu jkunu għanijiet u koll. Nirringrazzjawk tax, interessanti ħafna u taqbel moħra. Konna ċans ċempel darba oħra u koll tiftakar xi ħaġa oħra. Meta nintaqgħu nhar it-tlieta li ġej.
Grazzi ħafna. Inselmulek, Sinjura, u saħħa. Fil-faċ taqt li nkomplu nieħdu aktar minn dawn it-telefonati. Imma jistgħu ikomplu nhar it-tlieta li ġej għax dawn ma jispiċċaw qatt, imma interessanti ħafna u ta' min jismagħhom. Fil-fatt kif qatt inti jkun hemm ħafna varjazzjonijiet anke meta konna żgħar nagħmlu mod konna inkantaw dik it-taqbila onġi onġella pereżempju. Bom bom il-bib onġi onġella. Dik waħda minnhom. Għandna mnejn nitkellmu fuqha wkoll darb'oħra. Iva dwar dan inkomplu nitkellmu bħallum tmintim. Allum, grazzi Gwido, nirringrazzjaw ukoll is-semmija u xek li parteċipaw magħna u għalunna anke talbu taqbiliet li forsi ħafna mis-semmija l-oħra ma kinux jafu dwarhom. Nippruvaw niġbru iżjed nhar it-tlieta li ġej. Grazzi Gwido, nagħmlu appuntamenti